Inselmi l-kom nil biex tibqo maħna dan il-program għal-Culture News il-lum nisabu il fej ġejna nżuru l-ġozef Fassallo li huwa għarraħa għawek u, u jiproduċi il-ġobniet artiġjanati. Joseph, kem jilek tamlu dan il-xol? Uh, da xol kont bdejtu namlu ta' xieta ta' xa' kont nġina għama d-dedi d-dazzet kellu ftit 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 naċ. Mbat, yeah, uh, wasal izmin li jieqa f d-dedi, ma baqax bijom kien għaba tijaja, yeah. aktar kien bħala delizju. Yeah, Un-bat um kont ħattu kont ħalli li xaġa kont batni uħsi bħu miena. U daħi inżit inżit? minn zid, minn zid. Fem dal-ħal sentajn batni U komplejt fuq li tal limtu tu ti mti tal-lim, aċdan għatma t li jint maħallim ġadan iċxol. Kem għandek naċ bħalissa? Bħalissa yeah, naċ tal-ħalib. Għandu madwad mija, għatma jistaj kollok numdu l-istess għaxdan daqqa numdu jitla u daqqa jizzel. Għammu biex kollok mija, jahilbu jirikollok kollok ċertu ħrif jitrabbe għassan għaddija la, li mbaħt jisiru għabajjad, la għabajjad ġifiri tkun ħarufa għatma kella tkun ta' għamret l-ewel darba. u para bħġi s-sir naġa. Senjuriet sanatu ħarsa li ftit mill-ġobnijiet li jinstabu f'dan ir-razzet imma passoltu infakkarkom biex tażlu il-prodott lokal, il-prodott mal Wawċi. il tal-bżar huma il-proċessati wara li jinnix l friski. Jamlu ċertu zmin fil-salmura li mamula mill-melħ, ilma u ħallabjat. U wara minimum ta' ħamestijim, interlawum tuwum il-bżar. Mela, il-pekorino tal palp tal-zebbuċ, ija pecorino normali, plain, u wara l-nixfuwa, mpodġuwa fil-lasir tal-zebbuċ, li minnu njiħdu ovvjament il-zejt, u dik ija ġobna stagjonali, ġifiri, issa għadda zmin taħħa li li, ma nistawx namlu wizziet, samma jħarġa l-istagjon tal-zebbuċ. Mela, il- pecorino brijako, wara li jisir il pecorino pala ġobon u nistaġjonaw għal xar impoġġuħ um, fimbit aħbar aħna nuzaw l-Lambrusco u nzommuħ 21 days minimum pecorino tal-vinaċċa nistess naqdu l-pecorino li kun staġjonat millin għal xar u fil rezidju tal-lasir -tal tal-imbit jifiri fil-xur u Dak huwa ġobna uħra li staġjonali, ġifiri sir bil-fors waqt la sir tal -tal tal-eneb li ju minna wissu sal ta' settembru. Il-pecorino marmorizzato nuzaw um, xejn għattaw il-kerz tal-ġobon -tal un-neħu il-xorrox nitfawlu il-musto kotto li ju l la sir tal tal-eneb flok jisir imbit jissajjar għal ħin twil u jiġi ħi sussirib. Nħal tuħ ma' eh, l-baqta, jħi fi l-kerdz tal-ġobon, tal u ne pressax A part li hu toma xej l effett tal-erħamar. Pecorino plain, um, dak u l ewwel l-ġobna li toħrox mill ħalib tan Il-basic, il-basic, il ġobon tal-ta' kollox kul ma' tada' Għamnek għedin naraw il-pecorino stagjonat iktar minn ta' qabel, għax dan għandu mill-inqas xur. Pecorino porcini, dak għu l-istess għahna kifet qabel, nużaw bazi waħda, ftit differenza fil-ricetta, Però bat il-main flavor ikun differenti, dak għumma porcini u tajab ħafna. Aħna nġibu l-ħalib tal-mos minn razzetti li huwa ċertifikat, u fis sajf specialment meta jinaqqas il-ħalib tal-naċ, nużaw biex namlu ġobon tal-mos u dan partikolari għax il rosemary. Pecorino, waqt li kunu edin pressawx, inżidu il-truffel paste li huwa tartufo u jiġi toma partikolari għax vera rich. Pecorino, inżidu s safran għapart li għate toma, għate il-flex ta' s-Saffron u anka toma jiġi ħafna. Pecorino, eh, nżidu l ta' dam imqaddet li stess, jiġifieri firida' kollox in-house production. Um, flavors vera mediterrani u tajjeb ħafna, specialment fuq cheese board. Tony, għajli xi ħaġa kif spiċċajta wek, għax kellek karriera ta' xef. Xe um, sena ilu Joseph li wisit il-farm. Il, il, il rapost tijej fuq il-Facebook, għax veri tant għaddi, ġviri, għaparti bħala hobby ktar namel għappassjoni. Għamil ġobon, u billi għandu farm tal-naċ, id-deċida li jiprofa jgħamil ġobon. U għani u għacċettajt, u għissa l axħar sena id namlu varjeta ta' ġobon mux għazin. Um, Kwartajt differenti, iddajat ġodda u intlaqaw sajjeb mill-konsumatur. Mil, Dan huwa għaxo l-artigjanat, minn fej l-dajat għal-daw il- tipi differenti ta' Kifett inti etne, kifet, kina, u kifett l-ek um, jena u koll xef, b'esperienza barra minn Malta u għek, u l mill matul l-karriera. Fimtu, apparti li um, t-prova t-laqqa um, ricetta ta' xaħġa u ta' fuq il-ġobon. T-prova jek t tajba, t-mesċi jek ma t tajba, ma t-istax t-kombri e għaw. għawek kull-jum u ta' ġurnata għawek tamel il-ġobnijiet. ċinu l-proċess? Well, Il-proċess um, jinnħal bunnaċ, jidħol il-ħali pawġaw fil-workshop, insaffuħ ġo laboratory sif li ufin ħafna, intuħ il renit skont ġobon ħanamlu, intuħ il-ftit melħ, inħalluħ juqot, periodu taħin, twil, mbattit titqatta l-dik li nejdu la baqta li bl-inglis u n-naħulu xorrox, il-wej, u nipressawx ġol l-forum. Issa, qabel ma nipressawx fil-forum, għun id-deċi dajna xħan xie flavor għan toħ, jew xie ingredient għan zidulu, u minem jimxie l-proċess. Kif rajtu għanna ħafna tipi ta' flavors u ingredienti li fil ġobon Il-lum rajna satax il Ġobni differenti, e. kem għandkom, jow kem mm -hmm. il-flavor provide, kem il-k għawek? Xie 14 il-flavor provajna, sissa. Plus il-li jiddependi erm... juk għal-zmin iz ta' s-sena, pal peżempju, dak tal-Golden tal Raisins, dak namlu għal-zmin il-miliet. Għamilna um, u koll bil-Cranberries. Bil li spiċċa. ġili konna biċċili u koll. fi Fis-sajf, meta jon il-ħalib tan-naċ, nużaw ħalib tal-mos li nġibu minn razzet li u ċertifikat bil vezz u kollox, u namlu flavors oħrajn bil-ħalib tal-mos. Fosthom bil-rosemary, bil-chili, garlic and chives, garlic and pepper, um, ħafna ħafna differenti innovazzjoni, għalija innovazzjoni jwanka għal minn u huma il-ġbejniet li mpoġġu għal tlet ġemat fl-imbit taħmar. Dawja jieħdu ċerta toma, appar il-kulur, illi tista s-servijom pala dezerta. Għax kol ma tritt tamillom, iz-zidilom naqra għasel fuqom u għandak il dezerta l-esta. Jekk ma t-iċaħsel, servijom bil-crackers u jikollok il-cheeseboard. ġbejniet bojotta naċ u maċxotti huwa e, u għattini e stadju tal-ġob tal-ġbejna maltija għax l-ewel tkun friska mbat il-nex fuwa mela, il-rikotta friska mamula mis li johrox mil-ġobon u mill ġbejniet mbat għanna il-rikotta uħra li namluwa bil-ħalib pur ħalib pur u il-ma bħar jonka la ħalib pur ftit melħu ftit ilma. Ovvjament, tiġi iktar kremuza, iktar tajba, iktar helwa u ovvjament ola għax għettu tuża ħalib pur u mux xorrox. U differenza għija mela. li mux xorrox li min mill-rikotta tal-ħalib pur ma tistax tarġa ta' għamil rikotta. Mela, il-rikotta li jifdal li man bijawx, aħna namluwa rikotta salata. Intu għal-melħ, l-ewel n-nxfu għaftit fil-fridġ, mbat tu għal-melħ, un n-nxfu ma n-nxfu l-ġbenet fil-arniċ. Pecorino pepato, il-pecorino normali, u għat li għet n fil-forum, n l, -l, -l il-bżar, issa il-bżar biex jibqa sabiħek, irrit jitalla l-ewel biex l-impurities li kollu miħaw jitneħħew. Il-pecorino bil-passolina, u l-port abjad, dika għamilniħ l-istess speċjali għal żmien il-milit. fadal ftit minnu, Għanduċe um, toma partikolari minħabba l-ħlewa li kun fija l-passolina. Sewa, l-pekorina bil-fjuri tal-buzbis, aħna nixbru il fjuri fil-sajf, meta kunu sofor, għadhom ma nixfux. Um, Nixfuħom fil-del biex ma jiswidux, نجرانديوم نار بلوم ونزدوم مال مال تهليتا الجبن. جوبون برو برو انزيدو كل فتيت وراء انفرق تال تال بوزبيس بشيك تريدر ويتيم right. جبينت فيسكي تال ناج داو كسيرو وراء لي انحلبو الناج يتنطلو او جو في الوركشوب الحليب جيم مصفي من باساتور فين هفنا u sakem il-temperatura tkun għada normali li ġvili body temperature, aħna nżidu ftit melħ u nżidu l tar Bl-Inglis jedu l U Naħseb gburi bil-ġobnijiet li jett produċi jina fasċinajt ruħi tan kantkom differenti. Iva, Minu daħħal bħali u jibroduċi da tibta xoll u kull tibta Malta jifimni li s sitwazzjoni jeda xejn jibsa biex tibda u biex tkompli u koll. Li kollok t tibzaħli ma t-iċ u mux t-fitxom inti fitxu Il-familja tija, kiet li l-mara ta' ti' għafna għapoċ, lek mill-ħajja illu mill-ġurnata tal-bdiewa u rraħħala mal-tejn. Fem, l-ħajja dem kienet jabsa tal bdiwa u rraħħala, illum da' xejn iktar, naħseb mux da' ħafna iktad. iktar, xoll ta' kis u biġi z-zommi l ħafna sagrifiċi u l liħmu ix ħafna. Ment l investiment li ta' u u sagrifiċi li ta' u u mbaqbad. Għandek passjoni kbira biex ta' dan il-xol ma L-ma il-passjoni ġodemmek la tibda u wiz aktar kompli. Ixċiq ta' taħdem fil-ġimma? Għasni kalkula tibda fil-ħodu, tispiċċa fil-ħaxija. U ġili bil-lejlu kol, meta jikollok l-hidifet jishtu, għaw minn kmieni, ħatma joħlom li jibda fl-jadbata fil-wadu, għaxxol. Danna, memx pianijiet, ġili jikun hieħeċ, jinqalalek xaħġa jikollok id-dawad kollo, ġax dan li jistenna.

li namlu na ħin ħafna iktar minn full time. Minna għajnuna l nsib minn ċertu ħbib, minn għajnuna li mill minn maratijaj. U għal ħar staqqat il-ħinijiet kolla li taħmel għamil, għax ta' xsibat kompliċ. fil-futur għal-dawni ġobnijiet? Nispera li jgħatu kuraċ il-żazax bħali u għizar minni, għax għanna xol ta' kualita tajba, bis jekk is situazzjoni tibqa sejrek, iż u tfal mux ħajkun wertit li jħalzu bottimizmu biex jibdew dan xol. Kif nistaw ninkorraġu l-nis li l-poplu malti għawċi biex jazlu l-prodott lokal? Fem, l-lumma ma tista ma titħaqbħat specialment flikel l-lum ma meta jkollok prodott jkunet jimbieħu jieġi konsumat mill konsumatur aħna ah, bħalna u għakanna ħafna testijiet ta' ħalib, testijiet minna ħata tal-VPRD, rigwart il-bejjem li jkunu b'saxħitom bħal ma' għattara. firri mux u li bil-poplu u bil konsumatu Għax fl-axħal mill-axħal bħati jinti. Senjuri, din iċxandira saret Missi Dewey, nispera li oġbitkom din il-parti tal-program. Jekant kom xikommenti kummenti dwar dawn il-ġobniet li rajtu artiġjanati li jamel Joseph Vassallo ibbatu messaċ permezz tal-WhatsApp fuq il-numru li fuq l skrin Jina leħħog għal-Net TV.